Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi ma'kom. Eccellenza President tal-Repubblika, natik merħba speċjali dill-Ewkaristija f'jum l-Indipendenza. Lilek ukoll Onorevoli Prim Ministru, membri tal-Kabinett, l-Deputy Speaker, il-Kap tal-Oppożizzjoni, lill-Maġistratura kollha, lill-Ġudikatura kollha fil-persuna tal-Prim Imħallef u il-membri preżenti. Iltqajna biex nitolbu għal pajjiżna. I would like to thank the members of the Diplomatic Corps. Also, a cordial welcome to the new members of the Diplomatic Corps to Malta on this important day when we remember independence. Ħutijiew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misterja Quddiesa. Nistqarla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lil imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u lill-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agibus tibi propter magnam, gloriam tuam, Domine Deus Rex Celestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii unigenite, Iesu Christe. Gloria in excelsis Deo.
Domine Deus agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipete precationem nostram, qui sedes ad exteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris, in gloria Dei Patris. Amen. Nitolbu. U Alla li tqassam kollox biħsieb tal-ħaġeb, nitolbu li tiba tiegħek għal art twelidna biex ikollna mexxejja bil-għaqal u ċittadini ta' ħajja ta' ġieħ li wetu kollox fl-għaqda tal-qlub u bil-ġustizzja. Ħangawdu dejjem ir-risq it-tajjeb bisliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Proverbi. Qalb is-sultan nixxija ilma fit il-mulej u jmexxija kull fejn jogħġbu. Kull ma jagħmel il-bniedem u safi f'għajnejh. Imma il-mulej jiżinlu qalbu. Li tagħmel il-ħaqq u s-sewwa jogħġob lill-mulej aktar mis-sagrifiċċju. Għajnej merfuqa u qalb imkabbra dan hu s-sinjal tal-ħżiena u d-dnub. Min hu bil-għaqal jaħsibha tajjeb u jirnexxielu, imma min jaġġel jiġi fil-bżonn. Min jaħżen il-ġid bil-qerq tal-sienu bħal duħħan li jgħib u bħal xibka tal-mewt, il-vjolenza tal-ħżiena għad teqridhom għax ma jridux jagħmlu s-sewwa. Mawġa hi imġiebet il-midneb, imma dritt emil il-ġust. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Annu ġusti bil-ferħ lil-mulej. Annu ġusti bil-ferħ lil-mulej. Annu ġusti bil-ferħ lil-mulej. Jixirqilhom ifaħruh in-nies sewwa. Faħru lil-mulej bid-daqq taċ-ċetra.
Annulu fuq l-arba baxar kordi. Ngħidu flimkien, Annu ġusti bil-ferħ lil-mulej. U jħobb id-dritt u s-sewwa, bit-tjieba tal-mulej mimlija l-art, bil-kelma tal-mulej saru smewiet, u b'nifs fommu it-tiżjin kollu tagħhom. Annu ġusti bil-ferħ lil-mulej. Il-mulej ixejjen il-fehmiet tal-ġnus, ifixkel il-ħsibijiet tal-popli. Imma l-fema tal-mulej tibqa' l dejjem minn żmien għal żmien il-ħsibijiet ta' moħħu. Ħin il-ġens li l-mulej u Alla tiegħu, il-poplu li hu għażel bwirtu. Annu ġusti bil-ferħ lil-mulej. Ruħna tixxenna għal-mulej, u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Ħatkun mulej it-tjieba tiegħek fuqna, kif fik hi t-tama tagħna. Annu ġusti bil-ferħ lil-mulej. Umu bil-wiefa. Alleluia, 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 alleluia. Flimkien? Ħatkun mulej it-tjieba tiegħek fuqna, kif fik hi t-tama tagħna. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil Pietru: Int min tgħid li hu l-qaddej fidil u għaqli. Minu dak li s-sit qiegħdu fuq in-nies tad-dar biex jagħtihom sehemhom f'ħin l-ikel. Ħieni dak il-qaddej li sidu jiġi u jsibu jagħmel dan. Ngħidilkom is-sewwa li afdalu ġidu kollu f'idejh. Imma nagħmlu mod li dak il-qaddej jibda jgħid f'qalbu: Sidi jiddawwar ma jiġi, u jaqbad isawwat lil qaddejja kollha irġiel u nisa u jiekol u jagħtiha għax-xorb u s-sokor. Sid dak il-qaddej jasal f'jum meta ma jkunx jistennih. F'sija li fiha jieħdu għall-arrieda u jagħmlu bċejjeċ u jagħtih dak li ħaqhom in-nies li mhumiex fidili. U dak il-qaddej li jkun jaf xi jrid sidu u madankollu ma jħejjix jew ma jagħmilx li jrid sidu, swad kbir jaqla. Min imbagħad bla ma jkun jaf x'irid sidu jagħmel xi ħaġa li jkun ħaqqa is-swad, dan ftit jissawwat. Għax lil min taw ħafna ifittxu li jieħdu ħafna minn għandu, u min ħallewlu ħafna f'idejh iżjed jippretendu minn għandu. Il-kelma tal-mulej.
Il-55 anniversarju tal-Indipendenza ta' Malta li waslet għal-kisba tas-sovranità għal-Gżejjer Maltin tatini l-opportunità li noffri ftit riflessjonijiet dwar il-governanza bħala l-arti tal-amministrazzjoni tal-Istat fuq livell kemm nazzjonali kif ukoll internazzjonali. Din l-arti tal-amministrazzjoni tgħin lil mexxej, dan il-każ il-mexxej politiku, biex jgħix il-ħajja, jgħix is-sejħa għolja tiegħu li jkun amministratur bir-riedni tad-dar fidejh. Dan il-każ qed nirreferi għall-Istat fi spirtu ta' servizz lejn is-soċjetà u l-promozzjoni tal-ġid komuni. Bil-Grik tat-Testament il-ġdid il-kelma amministratur hija oikonomos. Din il-kelma għandha eruqa fit-terminu aktar magħruf oikonomija minn fejn titnissel il-kelma ekonomija. Oikos il-kelma bil-Grik li tfisser dar. Nomos il-kelma bil-Grik li tfisser liġi jew ordni. Dan l-erq jissuġġerixxi li l-mexxej l-oikonomos u l-qaddej li jgarantixxi u jġib il-qudiem l-ordni, l-istabilità u l-paċi għad-dar u għal kull min jammar fiha. Il-ġid veru ta' kull min jgħix fid-dar u fdat fidejn il-mexxej li għandu jaraf li d-dar mhix tiegħu u ma jistax jabbuża minnha kif jidirlu. Huwa għaddej u s-sejħa tiegħu illi jaqdi u mhux li jkun moqdi. U msejjaħ biex jiddedika ħajtu għal ġid tal-oħrajn u jaħrab kull tentazzjoni li jabbuża mill-awtorità li għandu għal gwadan personali, għal profitt jew għal vantaġġ tiegħu. Biex jaqdi din is-sejħa bl-aħjar mod li jista' jeħtieġ ikollu sens san ta' distakk, ħelsien intern u psikoloġiku u l-umiltà li jaffaċċa l-kontrarju u l-fallimenti meta l-affarijiet ma jmorrux skont il-pjan jew fejn ikun hemm bżonn jittieħdu deċiżjonijiet skont il-kuxjenza li jkunu ibsin u għalihom ikun irid jitħallas prezz politiku għoli. Dan kollu jeħtieġ doża tajba ta' sens ta' umorizmu li San Tomas More kien kuljum jitlob għalih b'din it-talba. Mulej, għatini diġestjoni tajba u anke xi ħaġa x'niddiġerixxi. Għatini ġisem b'saħħtu u l-aptit it-tajjeb biex inmantnieh. Għatini mulej ruħ sempliċi li taraf toss dak kollu li hu tajjeb u ma tibżax malajr quddiem id-dera tal-ħażen, imma pjuttost issib dejjem mod kif terġa' tpoġġi kollox lura f'postu. Għatini ruħ li ma tafx tiddejja, tgor, titniet, tgerger u tħallix li noqgħod ninkwieta żejjed għal dik il-ħaġa wisq ingombranti li tissejjaħ jien. Għatini mulej sens ta' umorizmu tajjeb. Għatini l-grazzja li nilqa' ċajta biex fil-ħajja niskopri ftit tal-ferħ u naraf naqsmu ukoll mal-oħrajn hekk ikun. Il-Papa Franġisku jikkota din it-talba f'ħafna mill-kitbiet tiegħu. Darba kontatlu kemm kienet laqtitni din it-talba u weġibni li hu jgħidha kuljum. L-Evanġelu li għażil ta' ċelebrazzjoni ta' din is-sena jitfa' dawl fuq aspett importanti ieħor tas-sejħa tal-amministratur.
ir-responsabilità għal-emilu jew il-kontabilità, bl-Ingliż accountability. Il-mulej jiġi u jitlob kont bil-amministratur ta' tmexxija jew tal-ministeru tiegħu. U jindirizza l-parabola lil Pietru u lill-apostli l-oħra. U jtemm bl-aforizma għax lil min taw ħafna ifittxu li jieħdu ħafna minn għandu u min ħallewlu ħafna fidejh iżjed jippretendu minn għandu. Ir-responsabilità jew il-kontabilità titlob li tmexxija tkun suġġetta għall-iskrutinju u ċ-ċensura tal-pubbliku. Din ir-responsabilità politika hija l-antidodu għal dak is-sens ta' impunità li jirredikola t-tmexxija intiża bħala servizz u d-demokrazija mifhuma bħala espressjoni tal-ħakma ta' dritt ta' rule of law. F'demokrazija ta' vera, l-amministratur mexxej jaf tajjeb li jrid jagħti kont lil poplu li jservi kemm mill-aspett politiku kif ukoll mill-aspett legali. Huwa jħaddan il-politika bħala servizz lejn il-ġid komuni u jirrispetta l-fatt li hu mhuwiex il-fuq mill-liġi. Fil-parabola tal-mulej l-amministratur ħażin jisker u jitratta ħażin lin-nies tad-dar. Dan ifisser li hu immexxi mill-passjonijiet u l-ħtiġijiet egoistiċi tiegħu. U fl-istess ħin jabbuża mill-awtorità. L-amministratur jaqleb l-awtorità li għandu ta' taħt fuq. Għalih ma tfissirx qadi imma opportunità biex ikun moqdi hu. Jum l-indipendenza ta' kull sena jisfida lilna iċ-ċittadini Maltin biex niżviluppaw sens ta' stat autentiku, dak li Italjani sejħulu senso dello Stato. Jum l-indipendenza jisfida lil kull wieħed waħda minna biex ninżu minn dak is-sens ataviku li nirċivu kollox mill-lit ħanina tad-despota, ħaġa tan tipika tal-wirt kolonjali tal-imoddi, u nimxu aktar lejn l-attitudni skomda li nipparteċipaw fid-destin tas-soċjetà tagħna bħala ko-amministraturi. Dini attitudni skomda għaliex biex nisselfu ftit mill-erf tal-President tal-Istati Uniti John F. Kennedy li nkunu ċittadini veri u lejali ta' pajjiż indipendenti jfisser li nistaqsu li nfusna l-ewwel u qabel kollox x'nistgħu nagħmlu aħna għal pajjiżna aktar milli x'jista' jagħmel il-pajjiż għalina. Jeħtieġ nimmaturaw ħalli minn dipendenza passiva kważi ta' parassita fuq l-istat meta meqjus bħala l-Big Brother tal-famuż George Orwell, nimxu lejn sitwazzjoni fejn l-istrumenti tal-istat nagħmluhom verament ta' kull wieħed u waħda minna bħala mezz ta' ħarsien ta' kull membru tas-soċjetà, speċjalment ta' minnu l-aktar dgħajjef u vulnerabbli. Jum l-indipendenza ta' kull sena jitlob minna bħala nazzjon sovran kont ta' kif qed inwettqu s-sejħa tar-responsabilità tagħna fuq livell internazzjonali. Il-globalizzazzjoni tal-isfidi kemm fil-livell ekonomiku kif ukoll dak ambjentali tesiġi il-globalizzazzjoni tar-responsabilità li l-oppost tal-mentalità meskina tar-retorika populista fejn l-interessi tal-istati individwali jitqisu aktar importanti mill-ħtiġijiet bażiċi tal-familja umana. Fl-1967 pajjiżna frisk mill-indipendenza miksuba kien strumentali biex fl-akbar interess tal-pjaneta u tal-ġenerazzjonijiet futuri
Jipromuvi il-konvenzjoni dwar il-liġi tal-baħar. Din il-globalizzazzjoni tal-ħarsien, globalization of care, għandha tinkoraġġina biex inkunu attivi fl-ambjenti internazzjonali sabiex nipromuovu sens ta' fraternità fost il-ġnus. Bir-raġun, nippretendu li pajjiżi Ewropew jaqsmu magħna ir-responsabilità għall-influss tal-immigranti li ġejjin mixtajtiet tan-naħa l-isfel tal-Mediterran. Responsabilità ħafna ikbar mir-riżorsi limitati tagħna. Minħa l-oħra għandna d-dover fil-konfront tan-nazzjonijiet, mhux l-inqas fil-konfront tal-membri tal-Unjoni Ewropea u tal-familja tan-nazzjonijiet tal-Commonwealth li l-istrumenti tal-Istat u l-istatus sovran tagħna jibqgħu jippromovu il-ħakma ta' dritt, ir-rispett sħiħ ta' drittijiet umani u l-ħarsien tal-komunità dinjija. Aħna niċċelebraw il-55 anniversarju tal-Indipendenza. Nitolbu li Malta bħala nazzjon u aħna bħala Maltin ċittadini ta' stat sovran inħadnu dan is-sens veru tal-amministrazzjoni u tal-ħarsien bħala mod ta' tmexxija u bħala stil ta' ħajja. Miġburin fl-imkien f'xirka waħda ta' mħabba, nitolbu lill-Alla biex jagħtina l-għajnuna kollha li neħtieġu ħalli l-koll fl-imkien naħdmu għal ġid ta' pajjiżna u tal-poplu kollu tagħna. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek hija u taqdi il-missjoni tagħha li turina t-triq tal-verità u l-ġustizzja nitolbu. Ħares lil din l-art ħelwa l-om li tatna isimha, seddaq il-għaqda fost dawk kollha li jamru fiha u għatina li ngħixu fis-sliem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati l-erf u d-den lil dawk li għandhom it-tmexxija ta' pajjiżna biex ifittxu l-ġid ta' kulħadd b'rispett lejn il-valur tal-ħajja u d-dinjità ta' kull bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kun dejjem magħna biex f'kull ma naħsbu ngħidu u nagħmlu nagħtu xhieda konkreta tal-fidi tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna. Isma' t-talb li qegħdin nagħmlulek illum. Għatina dak kollu li hu taġġid għalina, l-aktar dak li m'għandniex ħila nitolbuk. Bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej ilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn il-misteri tas-sema dak li nistqarru b'fidi minn qalbna bi Kristu si. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Biżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li biħamilt kollox, li jinbattunna bħala Salvatur u Feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marja Verġi. U għatem irida tiegħek u kiseb għalik poplu Quddies u fil-passjoni tiegħu fetaħ idej fuq is-salib biex joħonna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmina l-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u mal-Qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Quddies tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati bħal ħoqs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalik. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan f'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu bil-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, miegħi għaddejt tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ricordati dei nostri fratelli che si sono addormentati nella speranza della risurrezione e di tutti i defunti che si affidano alla tua clemenza. Ammettili a godere la luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia. Doni di avere parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria, Vergine Madre di Dio, con gli Apostoli e tutti i Santi, che in ogni tempo ti furono graditi. In Gesù Cristo, tuo Figlio, canteremo la tua gloria. Bi Kristu ma Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għak lill-Apostli tiegħek, nħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħid nubiet ta' dinja, ħenin dawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejha.
Te Deum laudamus. Eternum Patrem, omnis terra veneratur, tibi cherubim et seraphim, incessabili voce proclamat. Pleni sunt celi et terra, maestatis gloria Tuae. Te prophetarum, laudabis numerus. Te per orbem terrarum, Sancta confitetur ecclesia. Venerandum tuum verum, et unicum Filium. Tu rex gloria Christe. Tu ad liberandum susceptus hominem, non orruisti virginis uterum. Tu ad dexteram Dei sedes, in gloria Patris. Ergo quesimus tuis famulis subveni, o specioso sanguine redemisti.
nitolbu. Mulej inti tmana b'dan is-sagrament imqaddis, fit-tiba tiegħek agħtina dejjem il-għajnuna biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri niksbu l-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Jagħmel is-sema u l-art. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Viva Malta!